Ftit tal-jimilu il-Malta Today kienet qalet illi Roberta Bela qed jittama li t-timpana tal-miliet tnessi l-inkwit intern li għaddej minnu, iżda kollox jindika li lanqas din mi se taħdem dan għaliex internament għadha għaddejja gwerra sħiħa bejn id-diversi klikek illi issa b'mod mill-aktar evidenti qed joħorġu jattakkaw lil xulxin anke fil-ġurnali. L-aħħar każ huwa dak tal-eks kunsillier Laburista Desmond Zammit Marmara illi fit-Times stqar b'mod dirett illi il-Labour huwa l-partit tal-elitisti. Zammit Marmara kien qed iwieġeb lil Nigel Vella, il-persuna li għal snin twal kien parti mill-magna ta' propaganda tal-Labour u li fl-aħħar jiem reġa' ħareġ b'attakk partiġjan fuq il-Partit Nazzjonalista. Iżda Desmond Zammit Marmara fisser dan l-attakk bħala wieħed bla sens, tant illi fil-backpage tat-Times qal illi l-fatti jitkellmu weħedhom. Fl-artiklu l-eks kunsillier Laburista jispjega kif il-Gvern qed jaħseb fil-ftit, jiddefendi lil minhu b'saħħtu u jitradixxi lin-nies komuni. Hawn fost l-eżempji li ġab semma l-każ tal-mużika għolja fil-Belt Valletta, l-abbuż fuq kemmuna u l-abbużi ta' bosta li qed jokkupaw illegalment spazji pubbliċi. Għal dan il-Gvern it-tħanżir huwa l-ordni tal-ġurnata, sostna Desmond Zammit Marmara fl-artiklu tiegħu. Dan fil-waqt li insista li l-Labour spiċċa hijacked minn klikka żgħira ta' elitisti illi mhix tagħti każ lin-nies. L-eks kunsillier Laburista itemm l-artiklu tiegħu billi jiddikjara li l-Gvern ta' Roberta Bela huwa gvern elitist immexxi mill-elitisti għall-elitisti.